Jekk tbanti minn kondizzjoni kronika jew fuq medda twila ta' żmien li timmaneġja l-kondizzjoni tiegħek stess, is-self-management jista' jgħinek ikollok kwalità ta' ħajja aħjar. Is-self-management jgħalmek ħiliet li jgħinuk taffaċċja l-isfidi li jinqalgħu minn jum għal jum. Dan jgħinek biex ittejjeb saħħtek mhux biss dik fiżika imma anke dik mentali u emozzjonali. Dan jinkludi li tkun taf tfittex u taraf is-sinjali u s-sintomi li ssir taf aktar dwar il-kondizzjoni permezz ta' sorsi affidabbli u b'lajnuna tal-professjonisti. Permezz ta' dieta tajba u li żżomm ruħek attiv skont pariri professjonali. Li żżomm logbook li se jgħinek tkun aktar infurmat u preparat għal meta żżur il-professjonisti tiegħek, li timxi dejjem ma' l-iskeda tal-mediċini u li tingħaqad ma' gruppi ta' pazjenti bl-istess kundizzjoni tiegħek fejn tista' taqsam l-informazzjoni u l-esperjenza. Il-benefiċi ta' self-management huma bosta. Permezz ta' self-management arani u ismani.